Kumpanija Indjana li taħdem fil-qasam tal-farmaceutika u topera f'Malta se tinvesti 3 miljun euro fuq riċerka fil-qasam tal-onkoloġija. Fl-aħħar sigħat tiegħu fi żjara li għamel fl-Indja, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-kumpanija Aurobindo li ilha 15-il sena f'pajjiżna qed turi kif il-qasam tal-farmaceutika f'pajjiżna għandu futur. Fost il-futur li għandhom illum stess ħabru l-Aurobindo, waħda mill-kumpanija, mhux il-kumpanija Indjana ewlenija f'Malta fil-qasam tal-farmaceutika, li ħajinvestu 3 miljuni oħra biex jillonċjaw qasam ieħor tal-testjar b'dak li għandu x'jaqsam mal-kura għall-kanser. Waqt attività mtella n-negozjanti Maltin u Indjani bħala parti mis-Summit Vibrant Guriyat fl-Indja, il-Prim Ministru saħaq fuq il-kooperazzjoni li teżisti bejn Malta u l-Indja fil-qasam tal-farmaceutika. F'dan il-kuntest, Dr. Muscat qal li Malta hija l-post ideali sabiex jiġi infiltrat is-suq Ewropew. Malta diġà tospita kumpaniji Indjani li jaħdmu fil-qasam tal-mediċini. L-Awtorità Maltija għal-Mediċini magħrufa sewwa fl-Indja għaliex kumpaniji Indjani jitolbuha biex tiġi teżaminhom ħalli mbagħad ikun jistgħu jibgħu il-prodotti ġewwa l-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega li Malta hi favur li jkompli jiġi xprunat in-negozju u l-investiment. Mhux biss għandna nies bħiliet differenti u għandna qafas legali b'saħħtu, iżda nagħtu attenzjoni speċjali lill-investitur, saħaq il-Prim Ministru li miegħu kien hemm ukoll il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji żgħar Chris Cardona iwieġeb għall-mistoqsijiet tal-intramprenditori Maltin u Indjani. Dr. Muscat tenna l-messaġġ li Malta tista' tkun ċentru ideali għal kumpaniji Indjani li preżentament jaħdmu fir-Renju Unit u jistgħu jew jiġu relokati f'Malta jew kollokati fid-dawl ta' Brexit. Fakkar ukoll il-Gvern Malti seb impenjat biex isostni l-ekonomija Maltija li qed tkompli tattira investiment minn swieq differenti. Hawnhekk il-Prim Ministru saħaq fuq l-importanza li l-ekonomija ta' Malta tiġi diversifikata u bekk tikseb iżjed opportunitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.